Id-Dipartiment tal-Public Policy flimkien mad-Dipartiment tal-Ekonomija jippreżentaw l-ekonomija u l-politika, rabta ċof jew kuntra d-dejjiemi. Jippreżenta Mario Tomas Vassallo bis-sem ta' akademiċi u ħassiba. Jiena Mario Tomas Vassallo nek mill-studios ta' Campus FM fl-Università ta' Malta natikom merħba u grazzi tal-li għal darbohra għaziltu dan l-istazzjon din il-frekwenza biex tamlu appuntament magħna għal programm ieħor fis-sensiela l-ekonomija u il-politika. Wara li il-ġimgħa l-oħra kenna fl-studio lill-professur ir-Reverendum Charles Tabone li miegħu tkellemna dwar l-ekonomija fit-tagħlim soċjali tal-Knisja Kattolika, illum huwa il-pjaċir tiegħi illi nilqa' fl-istudio lill-Imam Laik Ahmed Atif, l-Imam tal-Aħmadija Muslim Ġamat ta' Malta biex miegħu niddiskutu l-ekonomija, il-politika u l-Iżlam. Nilqak fil-programm. Nirringrazzjak għall-istedina tiegħek. Ekku, u allura biex qabel nidħlu fiktar konverzazzjoni dwar dana is-suġġett illi forsi mhux dejjem jaqa' taħt il-lenti tagħna, tajjeb li waslulkom feature qasir dwar l-Iżlam u l-kontribut li ta' lejn l-ekonomija. L-Iżlam u wieħed mit-tliet reliġjonijiet monaistiċi ewlenin tad-dinja. Jiġifieri jipprofessa it-twemmin tiegħu f'Alla wieħed. Jipprofessa twemmin fl-Anġli, fil-Ktieb Qaddis tal-Quran, fil-Profeti, fil-Jum tal-Ġudizzju Universali u fl-eżistenza tat-tajjeb u l-ħażin. Kull min iħaddan it-tagħlim Iżlamiku għandu jħares 5 obbligi fundamentali. Jiġifieri li jistqar li Alla huwa wieħed u li Muhammad huwa il-profeta tiegħu. Għandu wkoll jitlob għal 5 darbit kuljum. Jagħmel atti ta' karità. Isum matul ir-Ramadan. U jagħmel pellegrinaġġ lejn Mekka tal-inqas darba f'ħajjed dak li jkun. Min barra gwida l-ħajja spiritwali, l-Iżlam jiġbor fih qatt ta' liġijiet li jirregolaw l-attività ekonomika u finanzjarja. Il-liġijiet Iżlamiċi imnebħa mill-kelma tal-Quran jirregolaw x'inhu meħtieġ, x'għandu jkun projbit u liema tranzizzjonijiet għandhom ikunu inkoraġġiti jew permessibbli. Għaldaqstant, il-Musulman għandu li t-twemmin tiegħu jiggwidah f'materji ekonomiċi bħal ngħidu aħna il-proprjetà privata, il-flus, ix-xogħol, it-taxxa, id-dejn u l-konsum tal-prodotti u s-servizzi. L-ewwel forum bikrija ta' kummerċ u tranzizzjonijiet ta' kapital ġew appuntu żviluppati matul iż-żmien tad-deheb Iżlamiku, jiġifieri fis-seklu 9, u aktar tard bdew ikunu prattikati fix-xaqlibiet tal-Ewropa t'isfel fejn in-nofs qamar kien isaltan. Malta, bħal Spanja u Sqallija, gawdiet minn dan iż-żmien fejn kiber il-kummerċ u ġiet iddiversifikata l-ekonomija taħt l-Emir Arbi. Matul is-seklu 20 bdejna naraw l-ekonomija f'territorji Iżlamiċi
tiżviluppa b'mod differenti minn dak li kien qed jiġri fid-dinja tal-punent. Fis-sebgħinijiet bdejna nisimgħu bit-terminu ekonomija Iżlamika li bdiet tiġi malma bħala dixxilpina akkademika kemm f'universitajiet Musulmani u kif ukoll f'istituzzjonijiet edukattivi tal-punent. Ngħidu wkoll illi fil-Fakultà tal-Ekonomija, l-Management u l-Accountancy fl-Università ta' Malta jeżisti wkoll study unit dwar appuntu din il-materja, Islamic Economics. Fost il-karatteristiċi tal-ekonomija Iżlamika insibu in-normi u s-sisien morali li proklama l-Quran, il-ġabra tal-għexur bħala taxxa u l-projbizzjoni tal-interessi fuq is-self. Dawk li jħaddnu dan il-modell ekonomiku iħobbu sejħulu bħala the third way, jew bil-Malti it-tielet mudell, u dan biex jikkuntrastawh mal-ekonomija soċjalista u kapitalista. U wara dik l-introduzzjoni biex tajna anka kuntest li s-semmija tagħna li jkunu qegħdin jisimgħuha, issa imiss it-tieni parti tal-programm fejn nerġa' indur lejk Imam Laik Ahmed Atif, nirringrazzjak tal-li lqajt l-istedina tagħna. U bla dubju l-ewwel mistoqsija hija mistoqsija bażika. L-Iżlam kif rajna barra li huwa twemmin falla wieħed huwa wkoll manifest politiku u gwida ekonomika għal bniedem. Tgħidilna ftit x'jarrafna l-Quran f'dak li għandu x'jaqsam mal-prattika politika u ekonomika fid-dawl tat-twemmin li jistqar. Mill-ġdid nirringrazzjak u insellimlek u s-semmija tagħna. Dan naseb suġġett huwa vera importanti u ħanibda minn punt il-politika tal-Islam. Xi sistema tal-politika l-Islam jippreferi u jagħti lis-soċjetà. Għax hemm ħafna madwar id-dinja hemm ħafna kunċetti żbaljati u ħafna drabi n-nies dak li jaħsbu għandhom raġuni. Għax hemm kważi 56 pajjiż Musulman madwar id-dinja u vera ftit hemm li teżisti s-sistema skont it-tagħlim Iżlamiku, is-sistema politika.
Hemm ħafna dictatorship, jew rape, kingship, kingdom, dawk l-affarijiet l-Islam ma jippreferix. Mela, xi professa l-Islam f'dik li għandha x'jaqsam tmexxija tal-poplu? Iva, level net l-Islam jagħti din l-għażla lil poplu li huma jażlu xi sistema iridu, imma l-Islam jippreferi is-sistema demokratika għal tmexxija ta' kull pajjiż. Skont it-tagħlim Iżlamiku dawk is-sistemi oħrajn mhuwiex ippreferuti. Għaliex? Ġifri b'sistema demokratika qegħdin nifmu fejn il-poplu ikollu sem fid-deċiżjonijiet u f'min imexxih. Ekku. U jien irid biex nidħol ftit fid-dettall. L-Islam jgħid li l-għażla hija f'idejn il-poplu. Għandhom biss dritt li jażlu il-mexxejja tagħhom. Jien irid biex nikkota mill-Koran hemm vers li naħseb hija ċarissima fuq dan is-suġġett. U f'dan il-vers wieħed is-sistema politika tal-Islam hija imsemmija. Alla jgħid il-kapitlu 4 u vers 59 li Alla jagħmarkom biex tafdaw ir-responsabilità tat-tmexxija f'idejn dawk li huma d-denji tagħha. U dawk minnkom li jsiru mexxejja għandhom jirrenjaw b'mod ġust. Alla ividdibkom b'dak li huwa eċċellenti tassew huwa jisma' kollox, jara kollox. Ħanispjega ftit dan il-vers. Fil-level parti din is-silta Alla jgħid in-nies qed jingħidilhom li huwa fi idejn il-poplu, in-nazzjon, in-nies li jażlu il-mexxejja tagħhom. Mela dittatur mhux jaħtallilu nnifsu jew inkella re ilaħħaq it-tifel tiegħu? Ma jistax. Dik is-sistema mhuwiex ippreferuta fl-Islam. L-Islam jgħid dan ċar li n-nies għandhom biex jagħtu il-fiduċja, għandhom biex jażlu il-mexxejja tagħhom. Mela dik l-ewwel stqarrija. It-tieni. It-tmexxejja imbagħad hija definitiva bħala fiduċja. U l-Quran jgħid il-kelma amanat, jiġifieri fiduċja. Li meta il-mexxejja huma magħżulin, il-poplu jagħtihom il-fiduċja tagħhom li issa se jmexxu il-pajjiż tagħhom. Da fil-kliem tal-punent ngħidu d-demokrazija rappreżentattiva, ġifieri jiena nlaħħaq il xi ħadd il-membru parlamentari li jien antih il-fiduċja tiegħi biex hu imexxi l-interessi tiegħi u tal-komunità. Ekku, u jekk ngħid fil-qosor, l-Islam ma jirrikonoxxi l-ebda forma ta' tmexxija ħlief dik ta' gvern rappreżentattiv. Din hija skont kif demokrazija tal-punet hemm ftit differenza jekk il-ħin jippermettilna ħanidlu fi dik id-dettall ukoll. Imbagħad punt ieħor hija li t-tmexxija hija fiduċja u mhux proprjetà. Jiġifieri il-poplu jagħti l-fiduċja u meta trid jista' jieħu lura. Il-mexxejja m'għandhomx dritt duwin li issa huma saru mexxejja, issa huma jagħmlu xi jagħmlu ħadd ma jistaqsihom li kif għamiltu dak u għaliex għamiltu dan. Qed titkellem dwar il-kontabilità, l-accountability. Accountability. U l-Islam jgħid li il-mexxejja huma accountable, they are answerable. Għandhom biex jagħtu tweġiba lil poplu għal kull mistoqsija li għandhom. Imbagħad dan l-aħħar part ta' dan il-vers jgħid li l-awtorità mogħtija lil persuna forma ta' fiduċja għandu ma jabbużax dan il-poter, imma għandu biex ikun attent kif imexxi il-pajjiż, kif għandu biex imexxi il-flus u fejn għandu biex jonfu il-flus tal-poplu u għandu biex imexxi mingħajr l-ebda diskriminazzjoni jew favur. Ġifi fil-Quran hemm ukoll it-twessija favur il-good governance, favur it-tmexxija tajba. Dak mhux il-Quran jgħid li l-gvern għandu jkun
good governance. Jekk mhuwiex good governance, jiġifieri dan mhuwiex governance, dan mhuwiex is-sistema tal-gvern huwa hija tajba għall poplu u għall pajjiż għax jekk m'hemmx il-governance hija tajba, il-pajjiż ma jmexxix il-qudiem. Mela din il-preskrizzjoni tal-Koran kemm ġiet abbużata kemm minn dawk li jipprofessaw il-fidi Musulmana u kemm dak li jipprofessaw fidi oħra jew xejn. Għax il-problema hija li ħafna drabi nitkellem li il-problemi fid-dinja Iżlamika mhuwiex minħabba il-Koran jew it-tagħlim Iżlamiku. Il-djufija tal-bniedem. Iva, d-djufija jew il-bnedmin ma jipprattikawx dan il-tagħlim. Jekk il-pajjiżi Musulmani jippratikaw dan it-tagħlim tal-Iżlam, il-problemi tagħhom jekk mhux għada jew pitada fl-eqser żmien possibbli se jispiċċaw. Għax il-Qadis Profeta Muhammad paċi tkun miegħu qal li s-sejjedul qawmi ħademuhum, jiġifieri il-mexxejja tal-poplu għandhom bi isserwu lin-nies lin-nazzjon tagħhom, mhux lilhom infushom. U jekk naraw, pereżempju, Jiġifieri kontempla wkoll din l-istqarrija tal-politika bħala servizz. Servizz. U jekk naraw nagħtik l-eżempju Għaddi, ekku, jekk nagħtik eżempju tal-Sawdita Arabija, il-mexxejja huma ma jisservux lil poplu, qed isservu lilhom infushom. Hemm qed tkun skiet, qed tkun dirett. Iva, għax hemm fil-pajjiżhom hemm problemi, hemm faqar, hemm nies għandhom bżonnijiet, imma il-mexxejja għandhom anke għandhom toilet tad-deb. Għaliex? Dan it-tagħlim Iżlamiku żgur li le, għax il-Profeta Qaddis Muhammad paċi tkun miegħu għex ħajja sempliċi. Meta kien ir-re, pereżempju, ma kien imexxi l-istat ta' Medina, kien il-mexxej spirituali u anke il-poplu għażluh bħala il-mexxej ċivil. Kien jgħix fil-fuqar. U meta miet f'dar kellu ftit, vera ftit ikel biss. Kellu xejn. U dan ma jfissirx li ma kellux il-flus għandu, għax meta iżżewweġ lil mara tiegħu Ħażret Ħadija kienet mara sinjura. U kella ħafna proprjetà, flus u il-sira u tat kollox lill-profeta. Dan ngħid qabel anke meta sar il-profeta. U l-profeta qal li dak huwa mhux tiegħi, dak hu tiegħek. U qalet darba oħra li le, issa jien nagħtik kollox. U qal li le. Wara 3 darbiet meta Ħażret Ħadija qalet li dan kollox issa għalik fi idejk. U qalu li jekk jagħtini qed tagħtini dak kollox, nagħmel b'mod ieħor. U qalet li inti libru tagħmel xi trid. X'għamel? Qassem dik il-proprjetà kollha bejn il-fuqra. Lil-sira kollha li kienu li tagħtihom libertà u ħelsien sħiħa. U il-flus li kellu qassem dak il-flus fil-fuqra fin-nies li kellhom bżonn. Dan huwa l-eżempju quddiem Tajjeb, mela ħelu mis-sistema politika issa tħanna fil-kwistjonijiet tal-ġid materjali, tal-proprjetà, u allura it-tieni parti tal-mistoqsija x'jarrafna l-Quran f'dik li għandha x'taqsam mal-prattika tal-ekonomija. Iva, ekonomija, l-Iżlam jgħid li il-kunċett tal-ekonomija aħna nifmu mill-Quran u mill-pratiċi tal-Qadis Profeta Muhammad. Għax l-Iżlam huwa t-tagħlim, il-prattiċi tal-Qadis Profeta Muhammad huwa eżempju għalina li kif fehem u jipprattika dan it-tagħlim. Hawnhekk qed tirreferi għal ħajja li jgħix. Ekku. U jekk ngħidlek fil-3 kelmiet l-ekonomija Iżlamika hija bbażata fuq 3 punti. Jiġifieri l-ekwità, il-ġustizzja u fair play. Dan huwa s-sissin tal-ekonomija Iżlamika. Ejja noħdu wieħed. L-ekwità, il-ġustizzja u fair play. Noħduha waħda. Per eżempju, l-Iżlam li meta
l-ekonomija jew il-flus tal-pajjiż il-mexxejja għandhom bi jaqsmu bil-ikwità. M'għandhomx bi jagħtu favur jew jagħmlu diskriminazzjoni kontra xi ħadd. Il-flus huwa tal-poplu u skont il-bżonnijiet, skont il-livelli tal-għajxin tagħhom, pereżempju jekk il-bniedem huwa iktar fiqir għandu iktar bżonn biex iqum fuq is-saqajh. L-Iżlam jgħid dan il-flus jew flejjes tal-poplu għandhom jiġu imqasma bil-ikwità sħiħa. Imbagħad l-istess ġustizzja li mexxejja għandhom biex jagħmlu ġustizzja ekonomika, soċjali u legali fil-nazzjon tagħhom. Jiġifieri biex nitkellmu kliem illi nifmu aħna wkoll, il-korruzzjoni, il-nepotizmu, il-favuri, il-klientalizmu dan imorru kontra l-istqarrija Iżlamika ta' kif għandha tkun l-ekonomija. Naseb inti tajtni kelmiet mill-aqwa. Dak li rrid biex ngħid inti tajtni daw kliem iva, dan hu t-tagħlim Iżlamiku. Li m'hemmx favoritism, m'hemmx nepotizm, il-affarijiet tal-istat għandhom biex imexxu skont l-abilitajiet tal-persuna. L-istat m'għandux biex jara lejn uċċuħ tal-bniedem imma l-abilitajiet, kapaċitajiet tagħhom xi jistgħu joffru lil pajjiż, lil nazzjon. U imbagħad jgħid fair play, jiġifieri kull bniedem għandu ikun biex ngħidu Motu opportunitajiet intas. M'għandux again jkun il-favoritism jew discrimination kontra ħadd. U l-Iżlam fi iktar dettal imbagħad jidħol fil-ġustizzja ekonomika. Jiġifieri jgħid li l-persuna għandha dritt li jaħdem u jaqla l-għejxin tiegħu. Imbagħad jgħid ġustizzja legali. Huwa wkoll id-dritt tal-persuna jekk għandu xi ilmenti, xi problemi l-istat għandu biex jagħti leħnu lejn dawk il-problemi, dawk il-menti li l-bniedem għandu. Ġifieri hawnhekk qed tgħid l-ħtieġa tas-sistema ġudizzjarja. Ġudizzjarja iva, imbagħad ġustizzja soċjali. Jiġifieri id-dritt għas-sigurtà, għall-edukazzjoni, għas-sodisfazzjoni tal-bżonnijiet bażiċi, Inkluż is-saħħa. Iva, s-saħħa, inkluż is-saħħa u l-aċċess għall-proprjetà. Jiġifieri proprjetà privata. Privata u anke Komuni. Pubbliku. Għax għandhom l-aċċess dan huwa dritt ta' kull bniedem, dan ma jfissirx li jekk huwa bini tal-gvern xi ħadd jista' jidħol u l-oħrajn huma le. L-Iżlam jgħid li kull bniedem meta ekonomija hija bbażata fuq dawn il-prinċipi, imbagħad kulħadd għandu biex jieħu il-dritt tiegħu. Imma l-Iżlam ukoll jgħid jaffoka ħafna fuq dak punt ieħor meta nidħlu fil-ekonomija. Li il-poplu jew in-nies m'għandhomx biex jaraw dejjem u jitkellmu dwar id-drittijiet tagħhom, imma għandhom ipoġġu dmirijiet u responsabilitajiet tagħhom level imbagħad id-drittijiet u jekk kull bniedem qed jagħti semu biex l-ekonomija tal-pajjiż imexxilu quddiem, imbagħad kulħadd se jieħu id-dritt tiegħu wkoll. Imma jekk nitkellmu biss dwar drittijiet u ma nagħtux semna fil-ekonomija. Qed tajt ħafna importanti għaliex sirna soċjetà li kulħadd jitkellem dwar id-dritt imma ma nitkellmux bl-istess enfasi dwar id-dmirijiet ċivili tagħna u s-sens ċiviku illi għandu jkollna. Jien irid nikota. Però dawn il-prinċipji fundamentali dawn joħorġu mill-Kuran jew inkella mit-tradizzjoni Iżlamika li nbniet matul is-snin. Dak li jien nitkellem mill-Kuran u l-prattiċi tal-Ħadiż Profeta Muhammad li huwa profeta tal-Iżlam. Jien ma nitkellimx dwar li kif is-sistema
il-gvern differenti ed ħasbu le. Jien ngħid li xi jgħid il-Quran u kif il-profeta Adis Muhammad fehim dan it-talim u jipprattika matul ħajtu. Mela, ħafna min-nies tal-punent meta jitkellmu dwar prattika politika u ekonomika Iżlamika jaħsbu u jibżaw li allura kollox huwa immexxi minn dik li aħna nafuha bħala il-liġi tax-xarija. Issa din rridu ngħidu li fostna n-nies tal-punent nissel biża. Il-liġi tax-xarija huwa dak li qed inti jew xi ħaġa oħra. U kif tidħol f'ta kollu? Hemm ukoll ħafna kunċetti żbaljati dwar dan is-suġġett. L-ewwel qed nifhmu x'inhu x-xerija. Għalhekk qegħdin hawnhekk Mela, biex niċċaraw l-opinjonijiet żbilanċjati li konna. Dak nirringrazzjak għax huwa aħjar li nifhmu xulxin imbagħad il-bniedem meta nafu xulxin ngħixu bl-armonija u b'rispett. Ix-xerija ifisser it-triq lejn l-ilma. Jiġifieri meta nitkellmu fi kuntest spiritwali, it-talim spiritwali li jifforma il-bniedem spiritwalment. U dan jfisser li it-talim li jiġi minn għand Alla huwa x-xerija. U dan ma jfissirx li l-Iżlam biss għandu xerija. Kull reliġjon li ġiet minn għand Alla għandhom ix-xerija tagħhom. Jiġifieri it-talim divin li jiġi minn għand Alla hija nsejħula x-xerija. Jiġifieri x-xerija tal-Knisja Katolika jew ix-xerija tal-Budda. Budda, tal-Hindu, tal-Ġews u tal-Iżlam ukoll. Imma issa ħanitkellem dwar ix-xerija Iżlamika. Ix-xerija Iżlamika hija maqsuma fuq osmi differenti. Per eżempju, parti ibada, jiġifieri ima lejn Alla. U ibada għandha żewġ punti. Il-qima lejn Alla u is-servizz lejn umanità. Għax l-Iżlam jgħid li meta ninservu in-nies, il-poplu, dan ukoll qima parti mill-qima. Għax serving humanity is a part of worship. Dan huwa vera importanti, ħafna drabi il-bniedem ma jifhimx u jgħid li jekk nitlob lil Alla biżejjed. Le, l-Iżlam jgħid it-talb quddiem Alla, qima quddiem Alla u s-servizz lejn l-umanità huma parti integrali, żewġ parti li jmexxu flimkien li huma u nsejħulhom il-liġi spiritwali tax-xarija l-ibada. Ibada. It-tieni hija muamlat, jiġifieri tranzizzjonijiet jew kuntratti. Per eżempju, il-bniedem għandu biex jagħmlu xi kuntratti jew il-gvern għandu biex jagħmel kuntratti ma' ħadd ieħor. Per eżempju, jekk per eżempju nagħmlu negozju, hemm jew nikrini proprjetà, nagħmlu ħafna kuntratti. Dawk l-affarijiet ukoll l-Iżlam jagħti talim. Dan ukoll parti mix-xerija. It-tielet huwa adab, jiġifieri imġiba morali u manjiri. Kif għandna biex ngħixu fis-soċjetà? Kif inġib ruħi tan-nies man-nies? Man-nies. Kif għandi biex ngħin lil ħaddieħor? Kif għandi biex meta nilta' ma' ħabib tiegħi? Kif għandi biex ngħix mal-familja, mal-mara, mat-tfal? U dawn huwa kollha huma wkoll parti minn it-tielet parti li huwa adab. L-erba' huwa it-tekadat, jiġifieri twemmin. Li xi twemmin il-bniedem għandu li diġà tkellimna fil-bidu fil-introduzzjoni li inti spjegajt. Imbagħad huwa ukubat, jiġifieri kastigi. Il-kastigi huwa l-aħħar u l-eqser parti tax-xerija Iżlamika. Imma sfortunatament anke l-Musulmani ma jifhmux, l-oħrajn ukoll jgħidu li l-xerija jiġifieri kastigi biss. Imma jekk nidlu fid-dettall, kastigi huma l-eqser parti tax-xerija Iżlamika. Dak kollha li semmejt 5 osmijiet huma jagħmlu parti mix-xerija. Per kastigi huma severi hemmhekk. Huma severi imma parti żgħar vis. L-eqser part. Fil-Iżlam iktar minn more than 500
do's and don'ts are li għandkom tamlu u ma tamlux. U kastigi jiġi parti zaħira vis. Imma, jekk nidlu fid-detalli għalix jissemmi kastigi l-Islam, il-punt huwa li l-Islam ma jridx biex jagħti kastigi l-bniedem, il-lan huwa ir-riformazzjoni tal-bniedem. Imma l-Islam jgħid li jekk fis-soċjetà hemm wieħed, tnejn jew tlieta huma n-nies mhuwiex ċivili, huma n-nies li jagħtu deni lil kulħadd, x'inna nagħmlu? Inħallu s-soċjetà sħiħa biex jissofri bi'idejn tlieta jew erba' jew jingħata l-kastig lil ftit, Inklus il-pina tal-mewt. Il-pina tal-mewt huwa mhux għal kull, huwa biss li jekk il-bniedem joqtel lil ħaddieħor, imbagħad biss il-pina tal-mewt għax il-Islam jgħid li d-dussija tal-ħajja tal-bniedem hija vera importanti. Alla biss jista' jagħti l-ħajja u hu biss jista' jieħu lura. Ħadd liħor għandu dritt biex jieħu l-ħajja tal-bniedem. Alla irid. Allura meta inti taqta' l-sentenza fuq xi ħadd u taqta' ħilu għal-mewt mhux qed tieħu post Alla? Le, għax jekk il-bniedem joqtol lil ħaddieħor, x'għandu Islam jgħid, Islam wants the sanctity, to preserve the sanctity of human life. Għax jgħid li l-ħajja umana hija imqaddsa. Ġifi għajn għal għajn. Mux l-affarijiet oħrajn l-Islam jgħidek le. Anke f'dan il-kuntest, Islam jgħid li meta il-bniedem joqtul li ħaddieħor u jiġi maqtul ukoll. Imma imbagħad jgħid li jekk taħseb li l-mafra se iġib iktar ġid għal poplu jew għas-soċjetà jew għal dak il-bniedem, allura affir. Islam ma jgħidx li fi kull qatt il-bniedem għandu biex jiġi kastigat, imma jekk il-mafra tagħmel iktar ġid, allura mafra hija importanti. Kif qed li l-lan mhuwiex biex l-Islam jagħti kastig lil bniedem, le. Lan huwa biex jirriforma. U meta jirriforma, meta il-mafra tagħmel iktar ġid, iktar sens, Islam jgħid allura taħfir. Dik dawn il-klim tal-Quran. Allura taħfir. Ma jgħid li għandek it-tam tagħti l-kastig at any cost, le. U l-mafra hija tingħata ħafna. Allura kif ikkonfermajna il-Koran jara sintonija, jara sinkronizzazzjoni, jara għaqda sħiħa bejn il-ħajja spiritwali, il-ħajja politika u l-iżvilupp ekonomiku għaliex il-bniedem huwa magħmul kemm minn spiritu u kemm minn ġisem. U fuq dik in-nota nieħdu it-tieni pawsa mużikali, nisimgħu silta mużikali li għamlet ħoss u kienet popolari ħafna xi sena sentejn ilu, ħoss tassew Iżlamiku mill-kantant Balti Jali Li. ياليلي وياليلا وش بش نشكيلك يما وقالوا لي ليلة صغير وفي قلبي غمة حب ندير وندير الفوق يحبوا يقصوا لجناحي ولي ذكراني مخنوق ومنك طالب اسماحي هما كلها موحلة دق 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 كلها تشوف الدنيا كحلة سحرة قحلة دق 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 بس تشوف الدنيا أحلى والحومة مفحلة دق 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 تستنى في عسل النحلة صبورة كحلة هزنا الطيار والمنافع قبل رحلة ضايع بين الحيوت وما لقيتش بلاصة حومة بين بلاد الهوت يما خلوني بالشيخة مسموت وحكموا ناس الراقة والكراسي بالهبوط نحب نشد الروت ونقلب المناظر نقلب وجهي من هنا يما ما نحب نعيش الأحياء بالموت نوفا كيما ولد الجارة بالشي خاطب له يا ليلي ويا ليلى وش بش نشكيلك يما وقالوا لي ليلة صغير وفي قلبي غمة حب ندير وندير الفوق يحبوا يقصوا لجناحي ولي ذكراني مخنوق ومنك طالب اسماحي ريوس الرجل ميلة
تزنط بالتخمام وبالشيخالة مخاخة مبيلة ولاد الحومة اشواتنا مقيلة شرف العينين بالخير ماهيش مستفيلة حبوا يسوقونا كيف الزيلة ومربط في زريبة وخطوة الساقين مكيلة يحبوك بري ما عندك شي عيلة نعيشوا في سيستم حكمه ولاد المتحيلة يحبوك غايب على الوجود ساكت على حقك وراضي باللي يحبوه موجود يما تجري وماكش خالط على القوت شخلى اولاد الحومة قطع من الحدود زيدوا في قفصك مربوط وذباع مسيب وزيدك لك عالشك يما حبوك قاعد في زنقة مرفوض والمستقبل اللي تشوف فيه متعدي بحثك يا ليلي ويا ليلى وش باش نشكيلك يما وقالوا لي ليلى صغير وفي قلبي غمة حب نطير وندير الفوق يحبوا يقصوا لجناحي وليدك راني مخنوق منك طالب اسماحي يا ليلي يا ليلى وش باش نشكيلك يما وقالوا لي ليلى صغير وفي قلبي غمة حب نطير وندير الفوق يحبوا يقصوا لجناحي وليدك راني مخنوق منك طالب اسماحي بالتي حمودة يا ليلي Infakkarkom li qegħdin fil-kumpanija tiegħi Mario Thomas Vassallo, l-istazzjon huwa Campus FM, il-programm huwa l-ekonomija u l-politika miegħi fl-istudio għandi l-imam Laik Ahmed Atif illi miegħu qegħdin nitkellmu dwar il-politika u l-ekonomija Iżlamika. Imam, xi tajt ir-reliġjon Iżlamika dwar id-dritt tal-proprjetà privata u l-mod ta' kif għandu jsir il-kummerċ bejn persuni infushom u wkoll bejn pajjiż u ieħor. Bħala l-Islam, bħala Musulmani ħana nemnu li bisħi li Alla li jista' kollox huwa s-sid reali tal-proprjetà. U l-bniedem bħala għaddej tiegħu Alla ta' mandat jew fiduċja li l-bniedem ukoll ikollu il-proprjetà. Imma il-bniedem mhuwiex il-sid reali Huwa l-amministratur. Iva, is-sid huwa Alla. U bħala viċ-ġeren ta' Alla, bħala għaddej ta' Alla ta' dak dritt lil bniedem biex ikollu ukoll proprjetà. Għalhekk, meta l-bniedem għandu proprjetà, għandu wkoll dmir responsabilità biex juża din il-proprjetà b'mod tajjeb sabiex u il-familja tiegħu u anke jekk għandu iktar proprjetà anke s-soċjetà iggawdi mid-dik il-proprjetà. Dan ma jfissirx li għandu biex jibni palazz kbar u jgħixu nies wieħed jew tnejn jew tlieta. Le. Jekk hemm jibni xi proprjetà huwa importanti li s-soċjetà tiggawdi mid-dik il-proprjetà. Jiġifieri il-Koran huwa kontra l-ħala tar-riżorsi. Iva, l-Islam jgħid li l-ħela tar-riżorsi u anke hoarding li jekk il-bniedem Rejba. Jekk huma iżommu flejjes jew anke id-deb jew il-affarijiet tal-valur ġo l-bankijiet biex ġo djarhom u ma jħallhomx dawk il-flejjes fis-suq biex decreate l-impigi ġodda għan-nies u soċjetà jgawdi l-Islam. Jgħid li dan huwa kontraj tal-Iżlamiku. Mela hawnhekk naraw li l-Islam huwa f'konfront mal-tradizzjoni tal-ekonomija tal-mudell komunista li ma tħallix il-dritt tal-proprjetà privata. Ekku xek. Ekku. Issa, x'ingħidu dwar it-taxxi? X'jgħid l-Islam dwar id-dritt li tinġabar it-taxxa u id-dmir tal-istat x'se jagħmel bil-flus tat-taxxa?
L-Islam jgħid li il-gvernijiet għandhom jistgħu jagħmlu xi sistemi li huma tajjeb għal ġid tal-poplu. Imma is-sistemi għandhom biex ikunu tenable u sostenibbli li joħolu ġid għal poplu. Imma it-talim islamiku wkoll li Islam jgħid li iż-zakat. Is-sistema taż-zakat jiġifieri il-flejjes jieħu minn dawk is-sinjuri imbagħad dan il-flus jiġi imbagħad użati dawn il-flejjes użati għan-nies foqra jew infrastructure tal-pajjiż u jgħid li dan iż-zakat huwa obbligatorju għal kull bniedem li jekk għandu il-proprjetà jew il-flus ta' ċertu ammont. Allura bniedem li m'għandux assi xorta jħallas iż-żakat? La, zakat għandu jekk il-bniedem għandu ċertu ammont ta' proprjetà jew flus u hemm ukoll xi żmien li dan il-flus għandu għal sena sħiħa imbagħad għandu biex kif il-flejjes fil-bankijiet il-nies li għandhom huma hemm differenza li bank jagħti l-interess lejn dik il-persuna li għandu il-flus ġew il-bank fis-sistema moderna tal-lum. Imma fis-sistema Islamika jekk il-bniedem għandu flus ta' ċertu ammont fil-bank jekk tgħaddi sena għandu biex jagħti karità jew zakat fuq dak il-flus. Fimti differenza? Min flok li jirċivi l-bniedem l-Islam jgħid li għandu biex jagħti. Ajwa, għandu biex jagħti. Però ngħidu wkoll li hemm taxxa li titħallas minn ċittadini li għandhom twemmin differenti li jgħixu fi stat Iżlamiku, mhux hekk? Tista' tkun nisrani jew inkella Buddist, għandek kull dritt li inti tqim il-Alla li temmen fih, però titħallas taxxa addizzjonali u xek. Ekku, dan ngħidu ġizja għax din taxxa fuq dawk in-nies li mhuwiex Musulmani għax Musulmani diġà qed iħallsu zakat. Il-ġizja hija alternative taż-zakat għal dawk ċittadini li mhuwiex Musulmani. U dan il-flus se jiġi użati għal assigurta, għal infrastructure, għat-talim, għas-saħħa ta' dawk in-nies li mhuwiex Musulmani. L-Islam ma jagħtix li jekk in-nies li mhuwiex Musulmani fl-Istat Iżlamiku, Musulmani jieħdu taxxi minnhom u jużaw fil-Musulmani. Le. Dan huwa wkoll kontra t-talim Iżlamiku għax fil-bidu tkellimna dwar ġustizzja. U dan kontra ġustizzja. L-Islam jgħid dan flejjes li qed miġbura bħala taxxa, bħala ġizja minn dawk in-nies li mhuwiex Musulmani fil-Istat Iżlamiku, dan il-flus se jiġi użati għal benefiċċju tagħhom. Hemm ukoll eżempji fid-dinja Iżlamika fil-istorja li meta il-Musulmani telqu minn xi pajjiż meta il-pajjiż ħadu xi l-oħrajn dak it-taxxa li ħadu kienet laħqet ġabret u ma tawhom lura u għalu li dan il-flus kien biex nonfu għalikom issa ma nistawx nibaw hawnhekk qed nitilqu minn dan il-pajjiż dan il-flus watakom u tawhom lura. Ma ħadux magħhom. So dan huwa punt kruċjali ħafna drabi nies jifmu li ġizja hija xi ħaġa kontra iċ-ċittadini li mhux Iżlamiċi. Le. Dan mhux kontra jew iktar piż fuqhom. Le, l-Iżlam jemmel fi ġustizzja. Naħseb li tiġi mifhuma bħala taxxa diskriminatorja. Le żgur li le. Għax il-Musulmani diġà qed jagħtu karità u mhux karità biss, Alla jgħid lill-Musulmani. Jiġifieri n-nisrani ġo pajjiż Musulman ma jħallas iż-żakat. Le, żgur li le. Għax dan l-Islam jemmen again fil-libertà ta' reliġjon u kif jista' jkun l-Islam jipponi il-prinċipi
tiegħu fuq ħadd ieħor. Mela, jemmen fil-libertà tar-reliġjon, però mbagħad jemmen ukoll li r-reliġjon għandha tkun implikata, għandha tmexxi, għandha tkun il-boxla morali ta' tmexxija tal-istat u tħaddim tal-ekonomija. Mela fil-waqt li aħna fid-dinja tal-punent nistqarru separazzjoni netta bejn stat u knisja, danna ma jidirx li huwa l-każ tal-pajjiżi Musulmani u xek. Punt tajjeb again, l-Islam bis-sħiħ jemmen fil-xinajdu separazzjoni tal-istat u tal-reliġjon. Dan huwa twemmin Islamiku. Sewa, mela fissilna kif hemm dis-separazzjoni. Għax l-Islam jgħid li fil-pajjiż wieħed, pajjiż huwa bħall-om li jagħti il-servizz tiegħu lil kulħadd ma jarax lejn uċuħ. U kif jista' jkun jekk l-istat jagħti preferenzi tiegħu lil xi ħadd, dan huwa kontra ġustizzja. U l-bażi tat-tagħlim anke l-ekonomija hija bbażata fuq ġustizzja. U dan huwa kontra l-ġustizzja, għalhekk l-Islam jgħid li l-istat għandu jagħmel xogħol tiegħu u taħt dak l-istat hemm jista' jkunu reliġjon differenti. Pereżempju, jekk nagħtik eżempju ta' xi pajjiż, pereżempju Malta. Hemm l-istat għandu biex jagħti servizzi lil kull ċittadin u taħt dan l-istat hemm twemmin nisranija f'Malta, hemm twemmin Islamika, hemm Buddisti jgħixu, Hindu jgħixu, Ludi jgħixu. Dan ir-reliġjonijiet kollha jistgħu jagħmlu ix-xogħol tagħhom, imma l-istat għandu the main saying l-istat għandu iva, reliġjonijiet kollha jistgħu jgħinu l-istat fit-tmexxija tiegħu u ma jistgħu jitkellmu mal-istat u ma jistgħu jipproponu suġġerimenti lill-istat. Jiġifieri meta meta seħħet ir-rivoluzzjoni tal-Ayatollah Khomeini fl-Iran, din ma kienitx mossa biex din is-separazzjoni bejn stat u reliġjon Islamika tiġi mħotta u jkun hemm żwieġ bejn stat u reliġjon? Iva, kif spjegajt, jekk nagħmlu hekk kif hemm inti semmejt Iran jew Sawdita Arabija, huma jagħmlu hekk li huma reliġjon u stat ix-xogħol tagħhom imħaltin. Għalhekk hemm problemi. Għalhekk hemm ċittadini. Ġifi f'din is-tip ta' sistema l-imam bħalek dak ikunu imdaħlin pereżempju fil-Ministeri tal-Gvern u hekk? Hekk qed ngħidu? Mhux dak biss, huma jużaw reliġjon fejn għandhom bżonn u jagħmlu kontra meta huwa l-interess tagħhom. Mela hawnhekk l-Islam jgħid li l-istat għandu jagħti servizz lil poplu kollu. L-istat għandu biex jagħmel liġijiet. Iva, reliġjonijiet għandhom jipproponu, għandhom biex jgħinu lill-istat imma ma jistawx jieħdu post tal-istat. Għaliex? Jien nagħtik l-eżempju ieħor. Fil-Indja, għax fil-Pakistan, jien mill-Pakistan kien hemm ħafna dibattitu fil-aħħar snin. Mela inti oriġinarjament mill-Pakistan. Sakemm mext hemmhekk. Meta tlat kelli 23 sena. 23 sena, ma ġejtx Malta. La ġejt Malta. Dirett. Kważi dirett, ftit kont fil-Ġermanja u mbagħad hawnhekk jien iktar minn 12 sena f'Malta. U liema parti tal-Pakistan? Naħat fuq l-isfel South, Karachi. Jiġifieri tiġi mal-border tal-Indja? Mhux mal-Kashmir? Le, mhux mal-Kashmir. Imma f'dak in-naħa wkoll hemm border mal-Indja. Iva. Sewwa. Fil-Indja hemm popolazzjoni kbira hija Hindu. Huma jħaddnu reliġjon Hinduism. Hemm ukoll popolazzjoni iktar minn 200 miljun li huma Musulmani. Jekk l-istat għandu l-għażliet tiegħu, jekk illum
il-Kostituzzjoni tal-Indja issir skont it-tagħlim Hinduism, il-Musulmani ma jistawx jgħixu b'mod tajjeb f'dan il-pajjiż. Għalhekk l-Iżlam jgħid li l-Istat għandu biex jagħti servizzi tiegħu mingħajr l-ebda favur jew diskriminazzjoni li ċittadini kollha. Taħt l-Istat, reliġjonijiet kollha huma jistgħu jaħdmu. Kif qed naħdmu f'Malta, pereżempju aħna fil-komunità tagħna Aħmadija, hemm Musulmani oħrajn, hemm reliġjoni differenti huma jaħdmu skont it-tagħlim tagħhom. Fi spirtu ta' pluralizmu. Ekku, imma l-Istat m'għandux biex jidħol fil-reliġjon tal-bniedem u lanqas reliġjon għandu biex jidħol fil-affarijiet tal-Stat. Jekk isiru hekk, hemm jinħollu problemi. F'dan il-kontest li qed issemmi li 3 pajjiżi ġa semmejta, imma forsi nidħlu fiktar speċifika. Għas-semmejt li jisma Saudi Arabia u l-Iran mhumiex modelli ta' kif stat Iżlamiku għandu jiżviluppa fit-tmexxija politika u ekonomika tiegħu. Forsi semmi li żewġ stati fejn inti kuntent bil-mod tal-modell Iżlamiku kif inhu imħaddem. Sfortunatament mhux sessibli eżempju ma nistax insiblek eżempju wieħed li il-pajjiż Iżlamiku qed imexxi fuq il-modelli tal-Iżlam. Dinja sfortunata kbira. Ma dan ifisser allura li dawn il-prinċipji sbieħ li kont qed tispjega mhumiex il-prattika ta' kuljum. Le, għax il-bniedem qed jażel dak li joġbu u jħalli li ma joġbux. Jekk għandna biex nippratikaw it-tagħlim, nippratikaw bis-sħiħ jew le. Jekk nieħdu biċċa what sources we take and dak le inħallu. Dan ifisser li ma nagħmlux ġid hekk isir fid-dinja Iżlamika llum il-ġurnata. Nagħtik eżempju tal-Qaddiż Profeta Muhammad li meta l-emigra lejn Medina kien il-mexxej spirituali tal-Musulmani, imma hemm kienu jgħixu ludi, nisrani, hemm nies pagani, huma kollha għażluh bħala il-mexxej ċivil tagħhom ukoll biex jmexxi l-istat tal-Medina. X'għamel? Tagħhom libertà sħiħa tar-reliġjon tagħhom. Qal li kull ċittadin għandu libertà biex jemmen, jipprattika u jippritika r-reliġjon tiegħu, l-istat ma jindaħalx f'dawk l-affarijiet. Il-sistema tal-ġbir tat-taxxi tal-flus kienu gwali għal kulħadd. Il-servizz li jipprovdi l-istat kienu għal kulħadd mingħajr l-ebda favur jew diskriminazzjoni. U imbagħad qal li meta jekk xi għaddeva jattakkaw lill-istat tal-Medina aħna kollha huwa d-dmir tagħna biex nipproteġġuh. Mela, ma nistgħux ngħidu li l-eżempju tiegħu kaxkar. Illum il-ġurnata ma nsibux prattiċi eżatti. Per eżempju, darba oħra nagħtik eżempju ta' Sawdita Arabja, għaliex l-aħħar eżempju wasalna biex nagħlqu. Għax l-Iżlam beda minn dak il-pajjiż. Ir-reġjun. Illum l-Iżlam huwa prinċipju libertà sħiħa. L-Iżlam jgħid la ikraha fid-din. Jiġifieri m'hemmx sfurzar fir-reliġjon. Imma hekk jiġri fil-Sawdita Arabja? Le. Jekk xi ħadd ma jaqbilx mal-ideoloġija jew fehmiet tagħhom, il-ħajja tiegħu isir diffiċli. Ju ħafna drabi il-bniedem X'inhu l-appell tiegħek? Wasalna fl-aħħar, x'inhu l-appell tiegħek anka għal Musulmani li qegħdin jisimgħuna u anke għal min mhux Musulman? L-appell tiegħi li naqraw it-tagħlim tar-reliġjonijiet tagħna. Kwalunkwe reliġjon li inħadnu fid-detal, nifmu l-essenza ta' reliġjon u nippratikaw bis-sħiħ. Ma nippratikaw biċċa u nħallu l-oħra.
dak li tajjeb għalina tajjeb jekk le. Isma' dinna fil-Knisja Kattolika ngħiduha wkoll le reliġjon à la carte. Nażel dak li jaqbilli u nwarrab dak li ma jdoqlix. Ma jdoqlix. Dak reliġjon ta' konvenjenza, għandna l-istess problemi. Jien nemmel li reliġjon ma nix nemnu bħala konvenjenza. Aħna nażlu reliġjon nemnu prattikaw bis-sħiħ. U t-tieni kif qiegħda nitkellmu ekonomija. L-aħjar ekonomija hija li jien nemmen li l-bniedem għandu biex ikun lest biex joffri is-servizz, il-abilitajiet, il-kapaċitajiet lil oħrajn. U l-essenza ta' diskussjoni jien irid biex nala li meta tirċivi timla idejk, meta tagħti timla qalbek. Dan huwa prinċipju fundamentali tal-ekonomija. Meta tirċivi timla idejk u meta tagħti timla qalbek. Jien ngħid li kulħadd ejjew nimlew qallubna, mhux idejna. Xukran, grazzi għal dan l-intervent tiegħek illum kien ta' pjaċir kbir tiegħi l-Imam Laik Ahmed Atif illi samt magħna u forsi wkoll iċċarajtilna xi punti żbaljati ta' kif konna nifmu għall-inqas it-test tal-Quran. Jalla ikonna aktar nies illi jifmu l-ispirtu tal-kelma u jwettquha fil-prattika. U jiena Mario Thomas Vassallo nirringrazzja wkoll lit-tekniku tal-programm tal-lum Redent Abdillah u nagħmel appuntament magħkom fuq l-istess stazzjon, fuq l-istess għall-istess sensiela ta' programmi l-ekonomija u l-politika għal bħallum ġimgħa. Sakemm nerġgħu niltaqgħu nixtieqilkom is-saħħa u slim. Għadkom kemm smajtu programm ieħor mis-sensiela l-ekonomija u l-politika. Rabta ċofli u kontraddejjemi. Produzzjoni ta' Campus FM u d-Dipartiment tal-Public Policy flimkien mad-Dipartiment tal-Ekonomija.